kellu dejjem il-mazz fideħ. Kellu passjoni għaċċess, jew kif kien isejħilhom l-iskakki. Kien ħobb il-futbol u kien fuq il-bord tad-dixxilpina tal-UEFA. Kellu għall-qalbu immens id-drittijiet tal-bniedem. Għaddew minn taħt idejh eluf ta' avukati. Kien prim mħallef u mħallef tal-Qorti Ewropea. Giuseppe Mifsud Bonnici, it-tifel tal-Gross, simbolu ta' ġentlhom li ħallina fl-età ta' 88 sena. Giuseppe Mifsud Bonnici ta' kontribut enormi fil-qasam legali. Net News tkellem ma' l-eks kummissarju Ewropew Tonio Borg li ħadem mill-qrib ma' Mifsud Bonnici. Diffiċli xi ħadd jissostitwixxi lil Giuseppe Mifsud Bonnici għaliex kien bniedem nerġa' ngħid ta' rwoli differenti ta' talenti differenti illi okkupa parti sew u jifforma parti sew mill-istorja ta' pajjiż. Tonio Borg qal li Giuseppe Mifsud Bonnici ħalla legat importanti fil-qasam ta' drittijiet tal-bniedem. Ħalla President tal-Kamra ta' Avukati iddefenda ħafna il-professjoni legali, kif ukoll li fil-kamp ta' drittijiet tal-bniedem li kien suġġett favorit tiegħu ta' ċertu sentenzi importanti fil-Qorti Kostituzzjonali tagħna li bidlu x-xejra tal-ġurisprudenza tagħna. Mifsud Bonnici twieled fi 17 ta' Lulju tal-1930 u kien l-ewwel wild ta' Carmelo Mifsud Bonnici. U studja fl-Università ta' Malta fejn igradwa bħala avukat fl-1958 u wara kompla l-istudji tiegħu fl-Università La Sapienza ta' Ruma. Mifsud Bonnici beda jgħallem il-filosofija ta' dritt fil-Fakulta ta' Liġi fl-Università ta' Malta fl-1966 u baqa' jgħallem is-suġġett għal kważi 50 sena sakemm irtira fl-2015. Fl-1988 Mifsud Bonnici inħatar imħallef u sentejn wara inħatar prim imħallef u president tal-Qrati tal-Appell. Serva wkoll bħala mħallef fil-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu bejn l-1992 u l-1998. Wkoll serva bħala president tal-MFA bejn l-1968 u l-1982. Giuseppe Mifsud Bonnici kien iżewweġ lil Marija xebba Cremona u kellhom 3 tfal. Fuq Twitter il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija sellem il-memorja ta' Giuseppe Mifsud Bonnici. Mifsud Bonnici se jibqa' mfakkar bħala persuna ta' integrità u difensur ta' drittijiet tal-bniedem. Fis-sqarrija l-Partit Nazzjonalista sprima l-kondoljanzi lil familja l-uqraba tiegħu f'dawn il-momenti diffiċli. Il-Kamra tal-Avukati li tagħha serva wkoll bħala President fis-sqarrija li ħarġet esprimet is-soba tagħha l-istess kif għamlet l-MFA. Intant f'kumment li tal il-Net News, ħuh Ugo Mifsud Bonnici ringrazzja lil daw kollha li b'xi mod uraw soba u waslu l-kondoljanzi lill-familja. Giuseppe Mifsud Bonnici se jingħata l-aħħar tislima nhar il-Ħadd fis-9:30 ta' waranofsinhar fil-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu fil-Belt Valletta.